Bernard Grech kien qabad li fid-diskors tiegħu fil-Parlament kien żbaljat fuq il-budget. Dan hekk kif il-Prim Ministru Robert Abela fid-diskors tiegħu semma numru ta' punti li dwarhom Bernard Grech ma kienx marraf sew. Fost dawn kien hemm il-wedit li jagħmelu stess dwar tax credits u l-pensjonijiet. Qed li trid li n-negozji nataw cash credit biex ikunu jistgħu iħarġu l-ħaddiema tagħhom. Illum il-Prim Ministru qallek li diġà qed jingħataw cash grants u kif ukoll cash credits, qed ukoll li trid tagħti żieda fil-pensjonijiet tad-doppju tal-kola. Però llum il-Prim Ministru qallek ukoll li jekk tagħti dik iż-żieda xorta waħda tkun inqas miż-żieda li se jingħataw permezz ta' dan il-budget. Allura llum il-mistoqsija waħda sempliċi, tammetti li l-bieraħ kont żbaljat? Le, il-Prim Ministru m'għandux raġun illi jgħid li jiena ma kontx nafx fih il-budget, anzi ikkwotajtu tajjeb. Filwaqt li baqa' ma mmettix li żbalja b'reazzjoni għad-diskors tal-Prim Ministru, il-kap tal-Partit Nazzjonalista ried bħal ikollu l-aħħar kelma u organizza konferenza tal-aħbarijiet wara d-diskors tal-Prim Ministru. Hawn għamel bħal dawn l-aħħar jiem jattakka il-budget. Ressaq budget finta kemm kellna raġun meta għedna li dan kien budget għallum biss. Ebda strateġija, ebda sens ta' direzzjoni. Lill-uliedna qed tipperikolawlhom anki il-preżent. Quddiem in-negattività tiegħu stess spiċċa jitfa' tiegħu fuq ħadd ieħor. Prim Ministru negattiv li jrid inkollu ibeżżek mill-babaw.